kollox li jaqirduna kellhom l-iskop. Iżda dan kollu baf u iċċom għaxurejn ijom minn kien fis-sod. Għaxorta bħaj fil-deġorġo u fil-grillu s-sodi fil-graw. Il-mundu bistreba bħal-ex prelizzo in-erfu kur-raw. U t-ifam bil-lettim ġujam ġimsu għanti n-ifaj bħawi. U bijam ur-rizet skolla il-ħamdu spartan s-jibqaw rebbi. Dalli kahna u rejna illi għodejna ma joqot fat birref lirbaħna kem faxxejna u dim il-tajna mimma kulħat aktar ma jkollna rriħ kontrina aktar il-bibu il-rizultat għax aħna Michael De Giorgio Soħra memxalikom izdallu maħna erbaħna l-lik bil-blessodi illi għanna għatmusen ġarbu lebda t-ġrib għaxaħna kbar sen iblu